L-ħaġa li toġobni fil-mużika hija l-element soċjali u kollaborattiv tagħha li permettitni niltaqa' ma' ħafna nies. Fosthom il-Kor Kappella Santa Katerina li huwa mill-proġetti l-iktar għal-qalbi. Il-minuta tibda issa. Vella Gregory, direttur artistiku. Għandek memorja naqra interessanti mal-kor? Bħala l-10 snin anniversarju tagħna morna Ruma, kantajna fuħut mill-iktar knies importanti fosthom fil-Bażilika ta' Santa Marija Maġġore kien mument estremament sabiħ li ma ninsaqat. Tgħidilna forsi fuq xi proġett li qed taħdem fuqu bħalissa? Aħna kull sena jkollna fil-żmien ġimgħa mqazza jkollna proġett marbut ma' dawn iż-żminijiet. Din is-sena aħna nagħmlu xi ħaġa li kienet daqsxejn ħolma kbira tiegħi, proġett jismu Passio Secundum Matteum. Il-Passjoni skont San Mattew hija kompożizzjoni tiegħi, ħajinvolvi l-kor, ħajinvolvi anke solisti, għandna lil Kledja Mikallef, Marija Grazja Grek u għandna lil Miguel Rosales. L-iskop ewlieni tal-proġett huwa li nikkonċentraw fuq l-istorja nnifisha, nofru kontemplazzjoni mużikali ta' sija. Din hija xi ħaġa aħna f'dan iż-żmien norbtu ħafna magħha u ġeneralment l-attivitajiet u l-kunċerti tagħna ta' dan iż-żmien norbtu ħafna ma' dan l-element riflessiv.